Għawdex mhux kapitlu żgħir fil-ktieb ta' pajjiżna, Għawdex huwa qalb, Għawdex huwa familja, Għawdex huwa dinjità. Kien dan il-messaġġ ewlieni li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borch, meta kien qed jindirizza folla kbira li attendiet għal mass meeting tal-Partit Nazzjonalista fir-Raba ta' Għawdex. Matul dan il-mass meeting, Elix Borch iddeċieda li ma jitkellimx biss bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, iżda bħala Elix minn Għawdex li tassew jifhem l-isfidi li affaċċjaw l-Għawċin fil-ħajja tagħhom, fosthom dawk relatati mal-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Fir-Rabat il-kap tal-Partit Nazzjonalista irrimarka li hu ma jemminx f'politika tal-vendetta jew biża', iżda jemmen f'politika ta' id miftuħa għal kulħadd u jgħid li gvern mexxi minnu ikun wieħed li jaqdi u jaħseb f'kulħadd. Jiena minix ħanara il-blu u l-aħmar. Jiena ħanara biss l-abjad u l-aħmar. Il-bandiera sabiħa ta' Malta u Għawdex. Il-bandiera li taqqat nazzjon. Il-bandiera li tifforma parti kruċjali mill-identità ta' pajjiżna. Il-bandiera li tamilna kburin li aħna ngħixu f'Malta u Għawdex. Elix Borch enfasizza li l-poplu għajjen mill-ġlied, mill-insulti u mill-politika li taqsam u li huwa propju għalhekk li wasal iż-żmien li t-tmexxija ta' pajjiżna tingħata nifs ġdid. Mexxejna kampanja pożittiva għaliex dik hija il-politika li dejjem emmint fiha. Dik hija l-politika li trabbejt fiha. Politika fejn taqqat nazzjon, fejn ma tibqax il-politika tal-blu u l-aħmar, ma tkunx il-politika ta' biża', ma tkunx il-politika ta' negattività, jew ta' tfih ta' tajn, imma politika ta' tama, ta' kuraġġ, ta' fiduċja, tal-futur, li nħarsu f'għajnejkom u naraw futur sabiħ għaż-żgħażagħ, għall-ħaddiema, għan-negozji, għall-anzjani, għall-familji tagħna, futur sabiħ għall-ġenerazzjoni li ġejja. Elix Borch tenna li Għawdex ma jistax jibqa' periferija u jingħata importanza fi żmien l-elezzjoni, iżda jeħtieġ ikun fil-qalba tal-pjan nazzjonali. Finalment il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borch, appella lill-elettorat sabiex fit-30 ta' Mejju jivvota lil kandidati tal-Partit Nazzjonalista kollha għaliex huma biss jistgħu jagħtu lil Malta u Għawdex il-bidla u n-nifs ġdid li tant jeħtieġu.